Preview. Preview. Il-wara nofsinhar tajjeb is-segwaċċi tal-Kamra Sportiva, video illi ċertament naħseb ħafna minnkom qegħdin tistennew illum fl-aħħar lura għar-rebħ. Il-McLaren lura għar-rebħ, imma l-ewwel żewġ affarijiet qabel ma nibda nitkellem fuq it-tellieqa. L-ewwel ħaġa ma nafx jekk intom x'qegħdin tarawha, nixtieq nirringrazzja lil Velocity Sports Racing ta' din it-token illi tawni iktar kmieni illum. Token apprezzat ħafna u li jkompli jsaħħaħ ir-relazzjoni tajba u l-kollaborazzjoni li hemm bejna u bejn Velocity. Voldi dina żgur se ssib post x'imkien prominenti fl-istudios tagħna, volli nistgħu ngħidu hekk li t-trofew ġew mill-bidu, volli grazzi Velocity Esports Racing ta' dan it-trofew. U niġu biex naraw ir-riżultati illi kellna llum ġewwa l-Ungerija. Iwa sinjuri, sa fl-aħħar Oscar Piastri jirbaħ il-Grand Prix tal-Ungerija għat-tim tal-McLaren. It-tieni post Lando Norris fuq il-McLaren ukoll doppjetta. Fit-tielet post Sir Lewis Hamilton għal Mercedes. Ir-raba Charles Leclerc għat-tim tal-Ferrari. Fil-ħames post Max Verstappen għat-tim tal-Red Bull. Carlos Sainz is-sitta għat-tim tal-Ferrari. Is-seba Sergio Perez għal-Red Bull. It-tminja George Russell għal-Mercedes. Id-disa Yuki Tsunoda għal Vicar u l-10
Lance Stroll għat-tim tal-Aston Martin. L-aktar dawra veloċi tat-tellieqa għamilha George Russell ħin ta' minuta u 20.305 George illi jagħmel dina il-leb fil-dawra numru 55. U kifet prattikament il-bieraħ illum jew konna ħanidru ħalqna mċarrat kif qegħdin nidru bħalissa, jew inkella konna ħanidru istalin dannati kif riġna minn Silverstone. Ix-xort iridet illi il-McLaren nirbħu b'tiġrija fuq nota personali din it-trakka dejjem tatni riżultati tajbin lili bħal Antonello. Ma jfissirx illi din ir-rebħa ġiet ma ġietx b'kontroversi, ma ħanitkellmu naqra fuqha bil-mod. Piastri kien ħaqqu jirbaħ illum telaq tajjeb. Nfaġġu qed nara xi kummenti wkoll issa ħanaqrawhom nfakkurkom li qegħdin live. Piastri telaq tajjeb. U ġustament kellu jkunu illum jirbaħ it-tellieqa. Issa kien hemm dak in-naqabatti bekk wara t-tieni pit stop. Ħankun onest, jiena llum anki misruqa fl-aħħar dawra jew b'xi regolarità, imma llum l-importanti kienet li nirbħu. Daqshekk ħankun il-kelma eżatt tkun iddisprat għal rebħa llum. Issa, Norris argumenta il-kampjonat. Ħanitkellmu ta' fuq is-sitwazzjoni fil-kampjonat iżjed il-qudiem. Piastri però kif qalulu it-tim se jkollna bżonnu. Jekk eventwalment issa dik nitkellmu fuq għal qudiem. Però Lando kien raġel biżżejjed illi ċeda postu. Li kieku ġrat il-kontra l-affari, jien illum xorta ħalq imċarrat kont se nidħol, għax jien illum ir-rebħa rid. Xejn iktar ir-rebħa. Ma kellekx iktar fejn tmur illum. Bil-fors. Fil-fatt, anki matul il-weekend, il-sħab jekk qedtilhom. Piastri jew Norris it-tim l-ewwel jirbaħ min jirbaħ il-darba fin-nors. Imma xorti tajba Norris ċeda, żgur illi ħajja jkun hemm diskussjonijiet naqra jaħarqu fid-debrief. Imma illum ġustament niċċelebraw it-talenti kbar illi għandu is-sewwieq Awstraljan tal-McLaren, Oscar Piastri, talent illi diġà rajna fit-tliela oħrajn. Case in point, l-isprint birbuħa fil-Qatar. Talent illi rajna f'kategoriji inferjuri. U din mhijiex ħadd tkun l-unika darba li ħanaraw l-Oscar jirbaħ din is-sena. Tal-lum hija konferma ċara illi jgħid xejn ħadd ieħor l-aqwa tim huwa tal-McLaren. Għandna l-aqwa karozza u fil-fema tiegħi għandna l-aqwa driver line-up illi jista' jkollna.
Ir-relevanti x'qed jiġri band oħra u relevanti it-taffiċ li qed jagħmel ħaddieħor. Minix qed nitkellem b'arroganza, imma naħseb illi llum it-trakka u rid. Għax kif fitluq Norris batta Piastri defes imnieħru u ħal-vantaġġ. Jiġifieri, din tal-lum, id-doppjata tal-lum, taf tiswa ħafna. Sew bħala Oscar Piastri u sew bħala McLaren. Però llum ma stajniex nfallu b'ebda mod. Tlifna ħafna tiġrijiet, armejna ħafna tliela, jien mhux se niddejjaq ngħid li minkejja l-esperjenza pożittiva li kelli f'Silverstone ħriġt minn hemm isni l-ingannat, għaliex armejna tellieqa li stajna ġibna anki hemm 1-2. Jiġifieri il-rebħa tal-lum kellha ħafna u ħafna u ħafna peace. U ovvjament din trid tkun punt ta' tluq. Għaliex kif se nurikom issa qabel ma nkomplu nitkellmu fuq it-timijiet u l-inċidenti l-oħra, meta wieħed iħares lejn il-klassifika tal-kostrutturi, kull ma hemm biss huwa 51 punt bejna u bejn Red Bull. U meta tqis li Red Bull bħalissa qed tsuq b'sewwieq wieħed bir-riski kbar illi Perez minkejja li llum irkupra 9 postijiet ħajtkeċċa, għax jien nemmen li Perez se jitkeċċa minn hemm fis-sajf. Forsi nhar il-ġimgħa bdejt nitħaq bi Stella, b'Andrea Stella, id-deputat mexxej meta qal għandna ċans għall constructors, imma llum verament nemmen li għandna ċans għall constructors. Meta tara dik it-tip ta' klassifika. Ovvjament, il-kampjonat fadu twil u tfadal ħafna xi jintqal. Imma llum hija l-ġurnata tagħna u għandna noħorġu kburin li t-tim fis-sewqa tagħna kulħadd mexxa ta' raġel, kulħadd għamel xogħlu u llum qed naqtaw il-frott ta' dak kollu illi ilna naħdmu għalih għal żmien twil. Ovvjament it-tama tiegħi hija li fil-11-il tiġrija li għad fadal ir-rebħiet ikomplu. Imma ma rridx nhar kbir. Għandna opportunità issa rridu nisfruttawha. Mela, kien hemm ukoll inċident bejn Hamilton u Verstappen illi fil-fema tiegħi rivalità li ħaterġa' tiġġedded dina u din rivalità tista' tiffavorina, Jien naħseb fil-fema tiegħi Verstappen reġa' wera x'inhu illum. L-inċident qiegħed għand l-stewards volli hemm possibilità illi jitnaqsulu żewġ punti oħra u dawk iż-żewġ punti jafu jiswew f'Diċembru. Nerġa' ngħid, minit qed inħares lejn it-title ta' drivers, qed inħares lejn it-title tal-constructors jiena. Għax id-drivers għalkemm kif nistgħu nilkom fil-klassifika ġa minn issa nemmen illi Verstappen għandu vantaġġ biżżejjed biex jamministrah. Però t-titlu tal-kostrutturi iva nemmen illi nistgħu nieħduh. Mela fuq l-inċident bejn Hamilton u Verstappen u Lewis sfortunatament huwa sewwieq illi iktar minn għaddi żmien iktar qed nikklassifika fil-klassi ta' Schumacher li hija jew ħanerbaħ jew ħankisser u dak mhux il-mod sportiv kif għandek tirbaħ Max.
insewwiq tajjeb, sewwiq kapaċi, imma jekk hemm min fuq trakka u aħjar minnek, ħu naqa' paċenzja, ħallih jgħaddi, imbagħad erġa' prova qbżu. Voltieri. Di naħseb illi l-Mercedes u Hamilton naħseb li d-rivalità ħareġ tiġġedded. Jalla nkunu qed nigwadanja waħda minnha. Issa di. Mill-bqija kif għamel rimonta tajba Perez għamel rimonta tajba Russell ukoll li spiċċat minja u ġab l-aħjar ħin tal-liqa, proset il-George. Il-kumplament Stroll spiċċa l-10 u ġab riżultat ieħor pożittiv tim tal-Aston Martin. Tsunoda ġab il-punti wkoll, komplet saħħaħ il-kredenzjali tiegħu jekk ir-Red Bull jiddeċidu li jieħdu xi deċiżjoni għalkemm jien fil-fema tiegħi naħseb illi kont Christian Horner anki fid-dawl tal-fatt illi anki ta' fis-servizz ta' motivazzjoni jekk għandi nċaqlaq il-Perez indaħħal ir-Ricciardo fit-tim kapaċi naħseb joqgħod second driver jien u anki forsi il-fatt li jista' jgħin l-Red Bull jelbu lil McLaren wara dak kollu li ġara, naħseb li tkun motivazzjoni għal Dan Eric. Qed nitkellem kontrija hawnhekk, imma li hu rridu ngħiduh. Voldiri dik tista' tkun punt tajjeb. Mela, ħanibda naqra xi ftit messaġġi li battuli. Infakarkom li qegħdin live, voldiri min irid jitkellem, feel free illi tgħidu tagħkom sew fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu illum. Luke Buttigieg wiċċina dawn illum Antonello Grande McLaren u Grande Papaya. Rodney Kalja, daqqa kbira u ejja minn hemm viva l-McLaren, dejjem. Jake Sammut, il-lejla, insomma, il-lejla fil-blissa nispiċċaw il-video u morru naħdu pizza tajba ma' ħbib Jake. Naħseb li bixxira. Illum niċċelebraw kif suppost. Rodney Gallia, up where we belong, McLaren, Christian qed jgħidilna well deserved, Luke Buttigieg, dejjem u jalla nibqgħu sejrin hekk, up where we truly belong. Kummentar minn Rodney huwa tifkiriet ta' meta fil-klabb f'Malta kien hawn il-McLaren Club u hawnhekk se jkollu il-parentesi żgħira tifkiriet sbieħ. Hija ħasra li ħanitkellem fuq nota personali m'għandix ħin ħafna f'idejja għaliex kieku min jaf forsi nistgħu nagħmlu xi ħaġa ma ħin huwa naqa' kontrija Rodney fuq dak l-aspett. Ġieli tgħaddili minn rasi ma mbagħad nitkellmu jiena u inti ofir fuq qadim. Però Tejs il-Tabone il-kollega tagħna saqsa domanda tajba. Ġejjin, però ma nafx kif ma taħux il-pjastri l-ewwel, possibbli beżgħu minn Hamilton, rridu jikkaverjaw is-surwiċ qishom, nifhimni. Ma neskludijiex. Ma naħseb aħjar hekk milli għamilna x'nipudina Dejsil u kontu tarawni nitfalla bsijiet illum, għax illum kont deċiż. Fordi, ma rbaħniex, bħalissa mhux qiegħed ta' żgur. Video spot minn dawk li probably kont intella żjed likes. Iżjed views. Siru mifsud, imma skużi ta' para l-noktaduna kien McLaren se tkompli domina punti mitlu fina Drivers Champion. Nistom ħallu jaqbes u minn hemm kompli s-siltu t-tiġrija siru it-tim jiġi l-ewwel. Tim jiġi l-ewwel. Il-mira nibqa' nsostni. Il-mira hija il-titlu tal-kostrutturi bħalissa. Għad-drivers għadna l-bot biss biex Norris jidħol fil-glieda għas-sewwieqa bej Spa, Zandvoort u Monza irridu nirbħu tlieta li huma u Verstappen almenu jrid iġib 18 punti. Għadna l-bot. Għadna l-bot, għadna l-bot. Għad-drivers, il-ħsib tat-tim irid ikun il-kampjonat tal-kostrutturi at this point. Fejn iktar xejn inqas. Mario Bellizzi ejja minn hemm, Jeffrey Zarafa sellimlek Jeffrey. Pepi illum Christian Sammult, well done, inqas minn P2 kienet tkun falliment tal-McLaren, Christian inqas minn P1 kienet tkun falliment illum il-McLaren. Illum it was win or bust. Memx iktar. U naħseb illi għalissa daw kienu l-messagġi il rajna. Issa, iħalli nagħtu naqra ħarsa dettaljata lejn il-klassifika qabel ma nagħlqu.
Eh, Mela, lilin mill-fatt illi għatem distak bejn Max u Lando ta' min jirrimarka li Sir Lewis Hamilton tela fis-sitt post, 125, il-bqija m'hemmx xi bidliet partikolari, fil-waqt illi fil-klassifika tal-kostrutturi nixtieq niġbed forsi naqra żgħira l-attenzjoni apparti li l-fatt illi mhux hemm xi bidliet partikolari ma naħseb il-punti miksuba llum bil-V-card kienu importanti biex iżommu il-ħass kif jgħidu l-Ingliżi at bay fis-sitt post. Mela, jiena issa naħseb li dak li kelli xi ngħid qedtu. Grazzi minn il-lejla oġbu jsegwu l-programm. Nerġa' nagħlaq billi mill-ġdid nirringrazzja lil Velocity Sports Racing ta' dan it-token illi tawni llum waqt il-laqgħa ġenerali annwali li kellhom inħeġġitkom biex issegwu l-Velocity Sports Racing ukoll li sa ċertu punt bdiet minn hawnhekk mill-Kamra Sportiva u wkoll nirringrazzjahom anke tal-kollaborazzjoni li ħadd ikollna fejn jidħlu anke l-hot labs u jalla din kollaborazzjoni tkompli. Però il-premju tal-lum huwa apprezzat ħafna. Infakkarkom tal-programm ukoll minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu tafsu dik is-subscribe ħalli ma tinsewx ma titilfu xejn mill-kontenuti kollha li noħorġu matul dan matul iż-żmien, issa ovvjament dalwaqt nibdew naħsbu wkoll għal programmi tax-xita l-istaġun tal-futbol, imissa fuq hekk inkellimkom jien iżjed il-qudiem. Il-kumplament tal-ħadd tajb il-kulħadd, issa naħseb lestu ftit xogħol li fadlilna u naħseb ħaqna mmorru nieħdu pizza. Biex x'taħsbu. Ħudu ħsieb ħbieb dejjem Forza McLaren hekk il-bambini rrid jien narakom il-ħadd li ġej għal video tal-analiżi tal-Grand Prix tal-Belġju. Saħħit ħbieb.